Mhuwiex fl-interess tal-gvern li ssir ġustizzja mal-poplu Malti u Awċi rigward is-serq li sar fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, dan qalu d-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut f'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta wara nofsinhar. Huwa spjega li t-tnejn fil-Parlament ġiet diskussa l-mozzjoni li ressa il-Partit Nazzjonalista sabiex ikun ikkoreġut is-serq fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma u li din għandha tkun effettiva minn Jannar tal-2014 u mhux minn Jannar ta' din is-sena. Mark Anthony Sammut qal il-Gvern se jivvota kontra din il-mozzjoni u waqt din is-seduta ma ngħatat l-ebda raġuni għalfejn se jsir dan, iżda minflok il-Gvern iddeċida li saħansitra jagħmel attakki personali waqt id-diskorsi li saru. F'sija kwart ta' diskorsi smajna attakki, kultant personali, smajna gvern li għadu jirrepeti l-istess tejjer tal-passat, smajna gvern jirrepeti l-istess ġideb li kien jgħid qabel l-2013 u jerġa' jitfattajn fuq stejjer ta' qabel l-2013 li ġew investigati fi żmien dal-gvern stess u li rriżulta li ma kien hemm xejn mill-allegazzjonijiet li kienu qegħdin jagħmlu. Smajna gvern iġib kull skuża u jwaħħal il-ħin kollu din is-serqa fuq ta' qablu. Mark Anthony Sammut tenna li l-Gvern se jkompli jwebbes rasu u għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex il-poplu jieħu l-flus kollha lura. Fid-dawl allura ta' dil-għażla li għamel il-Gvern, Gvern illi 40 miljun xjaħfer lill-elettroras f'taxxi sabhom f'sekonda b'daqqa ta' pinna. Imma is-60 miljun skont il-kalkolu tal-Awditur Ġenerali li għandu bżonn biex jagħti r-rifużjoni kollha lil kulħadd qed jibqa' jwebbes rasu li ma jridx isibhom. U għatenna li l-Partit Nazzjonalista se jmexxi bil-kawża fil-qorti sabiex in-nies jieħdu lura dak li ħaqhom.